Il-biċċerija li takul ġimgħa tara l-qtil ta' eluf ta' annimali u l-preparazzjoni tal-laħam qabel ma jasal fuq il-mejda tal-ikel ukoll kellha tieħu bosta miżuri sabiex tkun ċerta li l-ebda laħam ma jkun ikkontaminat bil-virus. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-biċċerija Manuel Xkembri li spjega kif bosta miżuri ġodda introdotti qed iwasslu sabiex ikun eliminat il-kuntatt tal-ħaddiema tal-biċċerija li jippreparaw il-laħam mal-ħaddiema tat-trakkijiet li jiġu biex iwasslu l-laħam għand il-konsumatur. Alaqna partijiet tal-loading bay bil-partitions, il-ħaddiema tagħna tal-biċċerija joħorġu minn qabel il-laħam imdendel fuq monorail wara l-bieb tal-loading bay. Once li kun hemm il-laħam hemmhekk by appointment jiġi għalih il-distributur. Kemm jiftaħ il-bieb, isib il-laħam hemmhekk u jabbih. X'Kembri spjega kif bosta miżuri li fuq postijiet tax-xogħol oħra kellhom jiġu introdotti mat-tifqija tal-COVID-19 fil-biċċerija kienu diġà parti mill-prassi tal-ġurnata. Hija ġifieri regola ġenerali li apparti mill-ħasil u t-tindif ta' kuljum tajjeb il-biċċerija tiġi ddiżinfettata. Tantu hekk ġifieri li nieħdu swabs kuljum biex naċċertaw ġifieri li qed il-xogħol qed isir ġifieri kif suppost. Qed tifhem u nirċievu r-riżultati mill-labs ġifieri regolari. Apparti milli sanitizers tal-idej huma normali għalina. Din is-sena r-ristoranti li minħabba li mxija jinsabu maluqin mhux ser ikunu jistgħu jservu xi platt laħam tal-ħaruf imħawwara l-ikla tal-għajt. Madankollu, Manuel Xkembri sqar li d-domanda tal-konsumatura li xi biċċa l-ħam tajba ma naqsitx xorta waħda. Jekk bniedem ġifieri ħaj l-laħam, minn flok ma sajru ta' restorant biex najtek, għax ma marċ il-restorant sewa, qed jissajjar id-dar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.